ليلة شتوى جوا بتلم كيسها كبيرة فارني فتو دهلتهم ويلدتي بن قالتي لبيم لي سهلو تيكلم فايراي ماريا وجسو ديكي تارديا هواجي مسما فوسنا هلا الكبر هلا الجيد ايش في الفقر في دباتيها ريتين هيك بلا واسي قلبي الفقر ولي مسيكنين ما هم كين جسوهانين Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Hu til-eżisru qeddam dil-Quddisa għar-Ruħ Anthony Merċiqa. U l-Knisja llum qed tiċċelebra t-tifkira ta' San Basilju l-Kbir u San Girgor Nazzjanżeni, is-sqfijiet u dotturi tal-Knisja. Biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqgħa ma' Ġesu, ejjew issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti ddawwal il-Knisja tiegħek bl-eżempju u t-tagħlim ta' San Basilju l-Kbir u San Girgor Nazzjanżenu. Għamel bl-umiltà kollha nitalmu l-verità tiegħek u nruha fl-emil bl-imħabba u l-fedeltà. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu. Eżiż, minnu l-giddib jekk mhux min jiġħad il-Ġesu u l-Messija? Dan hu l-Antikrist li jiġħad lill-Missieru lill-Liben. Kull min jiġħad lill-Liben anqas il-Missier ma għandu. Min jistqar lill-Liben għandu lill-Missier ukoll. Intom, iżda, jalla jammar fikom dak li smajtu sa mill-bidu, għax jekk jammar fikom dak li smajtu sa mill-bidu, intom ukoll tagħmlu fl-Liben u fil-Missier. Din hi l-weda li hu nnifsu għamlilna, il-weda tal-ħajja ta' dejjem. Ktibtilkom dan dwar dawk li jridu jqarqu bikom, ma dana kollu fikom qiegħda tagħmmar id-dilka li rċivejtu minn għandu, u għalhekk intom ma tkomx bżonn min joqgħod jallimkom għax id-dilka tiegħu tallimkom hi dwar kollox u t-tallim tagħha u veru u mhuwiex xi gidba u la darba u hekk mela ibqgħu dejjem fih kif għalmitkom hi. U issa uliedi ibqgħu fih ħalli nkunu qalbna qawwija meta huwa jidher u ma nġarbux il-mistħija li nitwarbu minnu meta jiġi. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu r-rebħa l-lemenija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Ngħidu l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu,
iftakar fit-tjieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Inqumu bil-wifqa. Alla fl-modi kellem il-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien u kellemna permezz ta' Ibnu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet din. Meta l-lut ta' Ġerusalem bagħtu għandu xi qassisin u leviti biex jistaqsuh int min int, u stqarbla ma' xi ħadd. Jien minix il-Messija. Huma reġgħu weġbuh, mela min int Elija, minix qalilhom. Int il-profeta, le weġibhom. Imbagħad qalulu mela min int biex nagħtu tweġiba lil dawk li bagħtuna. Min tgħid li int? U wieġeb kif kien qal il-profeta Eżejja. Jien leħen ta' wieħed jgħajjed fid-deżert, wittu t-triq tal-mulej. Issa dawk il-messaġġiera kienu min-naħa tal-Fariżej u ma staqsewh mela kif qiegħed tagħmel la m'intix il-Messija u la Elija u lanqas il-profeta. Weġibhom Ġwanni, jien nagħmed bl-ilma, imma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx u li ġej warajja u jien anqas ma jistħolli nħoll il-qafla tal-qorq tiegħu. Dan ġara f'Betanja, in-naħa l-oħra tal-Ġordan fejn Ġwanni kien jagħmed. Il-kelma tal-mulej. Ekk għadna kif għaddejna l-ġranet tal-miliet u tal-ewwel tas-sena. Ekku għadna kemm intqajna ma' dan il-misteru kbir, Alla sar bniedem. U mill-ġdid hawnhekk il-Vanġelu u l-Knisja terġa' tlaqqana ma' dan il-personaġġ kbir, Ġwanni l-Battista. U Ġwanni l-Battista illum qegħdin ipoġġulu qudiemu din il-mistoqsija. Int min int? Din mistoqsija nistgħu ngħidu li Alla u aħna għandna nagħmluha. Alla jagħmilha lilna u aħna hemm bżonn xi kultant nagħmluha lilna nfusna. Min aħna? X'inhi l-vokazzjoni li Alla qed jagħtina fi kliem ieħor? Jekk niċċelebraw dawn il-misteri kbar u nħalluhom għaddejjin, jistgħu ma jibdlulna xejn il-ħajja tagħna. Però dawn il-misteri li ċċelebrajna bħal l-miliet għandhom il-kapaċità u huma, anzi mhux biss għandhom il-kapaċità, għandhom relazzjoni mal-essenzjali u aħna, l-identità tagħna. Jekk aħna niskopru din l-identità minn aħna, imbagħad faċli nibqgħu għaddejjin minn ġol mewġ li tista' tagħti l-ħajja. Hekk hemm ċertu qaddisin jgħidulek anke l-istess San Pawl, xejn ma jfixkilni la x-xapla, la dwejja, la l-persekuzzjoni, laqqas il-ferħ, għax ikun maqut ma' Alla. U nixtieq li llum nerġgħu npoġġu din il-mistoqsija, jien min jien? X'inhi l-identità tiegħi? Jekk l-identità tiegħi marbuta ma' xi ħaġa tad-dinja, jekk hi marbuta mal-isem li forsi għandi, dak imur għax tikber, toħroġ bil-pensjoni, kollok xi xogħol mingħalik li inti sew jew sewwa u dak jgħaddi. Jekk tiġbor l-identità tiegħek ma' xi ħaġa, xi fattur li għandek is-saħħa, il-mod kif tidher,
dawk jinbidlu u jispiċċaw. Jekk ikollok fama tajba jkun hemm persuna waħda tgħid kelma li ma ddoqx għal widnejk, li forsi mħabba ejra, forsi anke inti tagħmel żball, u dak kollu li tkun bnejt fuq u jaqa' u jmur fix-xejn. Ġwanni l-Battista hawnhekk jgħallimna la jwaqqa lilu nnifsu iż-żejjed u laqqas jolli. Ma pprovax jirkeb bħalma nagħmlu aħna fid-dinja fuq il-karru ta' ħadd ieħor u jgħid iva jien profeta, iva jien Elija, għax in-nies bdew qabluh miegħu. X'kienet ir-risposta ta' Ġwanni? Ir-risposta ta' Ġwanni kienet li jikkwota lil profeta Iżajja u qal jien il-leħen ta' wieħed jgħajjed fid-deżert, wittu t-triq tal-mulej. U din tgħallimna li jekk aħna verament rridu niskopru il-missjoni fil-ħajja tagħna hemm bżonn niqalbu l-Iskrittura. Għax il-mulej jispirana b'xi kelma imqar waħda mill-kelma tagħha mill-Bibja li dik tista' ssir il-missjoni tal-ħajja tagħna. B'hekk il-missjoni ma tkunx inizjattiva tagħna imma tkun ġejja minn Alla. Lura bħalma ngħidu dejjem biex aħna niskopru verament ir-rieda tal-Alla fil-ħajja tagħna mhux biss ridu nkunu konxi tal-affarijiet li nkunu għaddejjin minnhom fil-ħajja ta' kuljum, konxji tas-sejħat naturali li jsiru permezz tal-ambjenti li aħna nifrekwentaw, imma hemm bżonn li minn mument għal ieħor nifqu ġurnata, nifqu jiem mal-kelma tagħha biex il-kelma tagħha turina il-missjoni vera tagħna. Għalhekk jew illum nitolbu l-mulej nerġgħu nifqu ftit u naħsbu. Uħud minna għadhom bil-vaganzi. Da l-vaganzi jistgħu jkunu mument ta' mistrieħ. Importanti li nistrieħu fiżikament, importanti li nqattaw ħin anke mal-oħrajn, però importanti wkoll li nqattaw ftit ħin waħidna ma' Alla, mo speċjali quddiem l-Ewkaristija, kif ukoll fil-qari tal-kelma tagħha. Jew nitolbu l-grazzja l-mulej illum li nkomplu niskopru il-missjoni li hu tagħna. Ġwanni kienet ċara l-missjoni tiegħu x'qalulu int minn int kien jaf iwieġeb. Jew nitolbu l-mulej l-grazzja li llum u f'dawn il-ġranet aħna wkoll nwieġbu għal din mistoqsija immint verament minn int. Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa nqum bil-wifqa u resqu talbna il-missierna tas-sema. Tolbuk missier ħanina għall-Knisja għall-Papa l-isqifijiet tas-saċerdoti biex fuq l-eżempju ta' Ġwanni l-Knisja tkompli tara fl-identità tagħha. Nitolbu. Nitolbuk missier ħanin għalina l-koll biex fuq l-eżempju tal-profeta San Ġwan aħna kull wieħed waħda minna narfu l-identità tagħna. Nitolbu. Resqulek missier ħanin ukoll il-pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, bo speċjali dawk li huma għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Jismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina, tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar jisseb tal-latana, klubna jroddu bil-ferħ ima u ħajr.
milet il-Messija. Jitolbuti bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej daw l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, int tagħtina lilek innifsek. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh, rajnih fostna bħala bniedem fil-misteru qaddis tal-inkarnazzjoni. U mnissel minnek qabel kull żmien. Bħala bniedem kellu bidu fi żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġarraf, iġeddet u jsaħħa l-ħolqien kollu. Irreġġana lura mit-triq tat-telfien u jmexxina lejn is-saltna tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha, aħna wkoll infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Żewġti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulejn tilgħin ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, xandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fentni, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatlilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikoll li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid,
iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf tal-lam. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħi id-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Lejl tal-mili, lejl aziz, lejl qadis, dawlet is-sema il-kewma lid-din, ħabret il-fidwa tal-bniedem inbdin. Kristu amħabba bla is, Kristu amħabba bla is. O lejl taskir, lejl tal-miliet, lejl ħanin tal-bambi, instamalana li ċej mislewi, lana tal-anġli li fih il-kelmi. Gloria lil Kristu f'kull ħin, gloria lil Kristu f'kull ħin. Ben f'maħxtura fost bejjem ġoħar imgewżra f'jibċejjeġ taħri wisqar emċkejkna taħarbija taħle
بدامينيسا تنهار داسك كيف بدا قلب وحدة ما انستبت ليتهن بيشفركنا تاك مايرا توفري لك تتكن nitolbu. Għatina jitolbuk għala tista' kollox li ħajjitna titwettaq dejjem iżjed fis-saħħa tal-misteri qaddisa li ċċelebrajna. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nini la tibki xizjet, nini Ġesu bandi. Halli, halli, nalbi